Meta l-ġimgħa filgħodu quddiem il-Maġistrat Claire Stafford żammiet kompla jinstema' l-każ fil-konfront tal-ex chairman ta' Lena Malta Tancred Tabone, sar magħruf li sa sena wara li kien spiċċa minn chairman, Tabone kien baqa' jirċievi il-commissions, bl-aħħar commission tkun ta' €2,300. Fi kliem l-assistent kummissarju Michael Kassar dan seħħ għaliex Tabone kien għad kellu kontroll sħiħ f'Lena Malta. L-assistent kummissarju Michael Kassar qal li meta George Farrugia ġie interrogat fi 17 ta' Frar li għadda, dan għadda lill-Pulizija 11 il-commission invoice ta' €123,000 li ġew iddepożitati fil-kont bankarju illi Farrugia nnifsu kellu fl-Iżvizzera. Intqal li Tancred Tabone kien spiss iċempel lil George Farrugia dwar il-commissions. Il-flus kienu jgħaddu mingħand Farrugia għal Tabone waqt ikliet f'ristoranti f'San Ġiljan. F'okkażjoni minnhom Tabone u Farrugia iltaqgħu f'Ġinevra, fejn Tabone tħallas mal €15,000 fi flus kontanti f'lukanda. Sar magħruf ukoll li ftit qabel ma nħatar chairman ta' Lena Malta Tancred Tabone iltaqa' ma' George Farrugia fejn wissieħ sabiex ma jagħtix flus lil Tarċisio mifsud. Intqal li din kienet indikazzjoni ċara li Tabone ried il-flus għalih u kien bl-intervent tal-konsulent tiegħu Frank Samut li beda jirċievi l-commissions. L-assistent kummissarju xeħti li George Farrugia kien istaqsa dwar il-ħatra ta' Tancred Tabone bħala chairman ta' Lena Malta mal-Ministru Austin Gatt. Din il-laqgħa saret ftit jiem tal-biss wara li Tabone nnifsu kien qal lil Farrugia li kien se jinħatar chairman ta' Lena Malta minn Austin Gatt għaliex kellu konnessjonijiet mill-viċin mal-istess Ministru. Fil-qorti sar magħruf li dakinhar stess li Farrugia u l-Ministru Gatt kellmu dwar il-ħatra ta' Tancred Tabone bħala chairman ta' Lena Malta, l-istess Tabone inħatar f'din il-kariga. Mistoqsi jekk il-Pulizija kellmux lill-kumpanija Trafigura, l-assistent kummissarju Kassar qal illi l-Pulizija ilha iktar minn xahar tipprova tagħmel kuntatt magħhom. Waqt il-kontroeżami sar magħruf li qabel ma Frank Samut inħatar konsulent ta' Tancred Tabone, il-kumpanija Trafigura qatt ma ittenderjat għal kuntratti ma' Lena Malta. Mal-ħatra ta' Samut iżda Trafigura rebħet l-ewwel tender biex tbieħ iż-żejt lil Lena Malta anka jekk ma kienx fil-lista ta' 16 il-kumpanija illi oriġinarjament ibbidjaw għat-tender sabiex tbieħ iż-żejt lil Lena Malta. Min-naħa tiegħu l-Ispettur Angelo Gaffa qal illi lista illi l-Ministeru tal-Finanzi ippubblika dwar il-membri fuq il-Fuel Procurement Committee mhijiex veritiera għal raġuni illi fiha imkien ma jidher isem Samut meta dan fil-fatt kien membru ta' dan il-kumitat. L-Ispettur Gaffa qal li mill-investigazzjoni li jagħmlu l-Pulizija instab li Frank Samut qiegħed imniżżel fil-minuti tal-laqgħat ta' dan il-kumitat. Finalment il-qorti sabet li hemm biżżejjed provi biex Tancred Tabone jitqiegħed taħt qatt ta' akkuża. Il-każ ikompli jinstema' fi 11 ta' April.